il-qudisa ta' inaugurazzjoni tal-pontifikat tal-ħodu, kif kienet l-esperienza li kont prezenti hemmhekk ma' l-ispijiet l-oħra fil-Vatikan? Kienet esperienza kbira ta' kalb, jina ekke nesprimija, għaliex fis-sempliċità tagħha u fid-dinjità tagħha, kienet verament talba kbira mill-bidu sal-aħħar, il-kliem tal-Papa Franġisku kien kliem li jasal direttament tal-qalb u tkellem dwar San Giuseppe bħala mudell sabiħ anki għal istess bħala Papa bħala Isqof ta' Ruma li jkun gwardjan, kustode, ħarris ta' tal-mulej Ġesù tal-Knisja tiegħu, biss mhux biss imma tal-umanità tal-kreat, tagħna biex ngħidu hekk aġenda sabiħa li fuqha nistgħu inħarsu lejn il-futur b'tama kbira imma anke b'responsabilità. Laqtitni ħafna il-fatt li l-folla kbira li kien hemm ipparteċipat bis-silenzju, bit-talb, f'dan il-mument sabiħ fejn il-Knisja tagħti merħba lill-Papa, lir-Raj Suprem il-ġdid, titlob ukoll għall-Papa Emeritu bħal ma għamel il-Papa Franġisku stess sellimna xilhom il-festa ta' San Giuseppe, il-festa ta' Papa Josef Ratzinger, imma hija wkoll il-festa tal-patrun tal-Knisja San Giuseppe. Li kif ħares il-Ġesù meta kien fuq l-art li kienet il-missjoni, aħna wkoll irridu nħarsu il-messaġġ sabiħ tal-Vanġelu ngħadduh ukoll lid-dinja biex id-dinja taraf tħares l-ewnek l-ambjent ħaġa sabiħa li qal il-Papa Franġisku fi-spirtu tas-Sew Franġiskan u anke lilna nfusna ħaġa sabiħa li qal il-Papa u laqtitni ħafna hija. Ma nibżgħux inkunu twajbin, ma nibżgħux nesprimu l-imħabba tagħna lejn xulxin. L-imħabba tagħna tgħaddu wkoll mill-maħfra għal xulxin. Hemm din il-kelma li tista' ġġenata lill-diversi mezzi tax-xandin. Fejn il-Papa Franġisku qiegħed jiġi jimpinġi bħala il-Papa tal-qari jew irid jiftaħ il-Knisja iktar. Però taħseb li forsi f'xi mod jew ieħor qed ingħata stampa pjuttost negattiva għall-pontifikati preċedenti biex hemm din id-dehra ta' pontifikat ġdid illi qed jagħti importanza lejn is-sempliċità qabel ma kienx hemm sempliċità. Jiena ngħid hekk, il-glorja tal-Knisja hija żbuħija ta' Michelangelo. U il-izbuħija wkoll tal-Każa di Marija li hemm fil-rokna l-oħra tal-Vatikan. Fejn kuljum fil-ħamsa nos ta' filgħaxija, tistgħu tmorru intom stess illum, taraw kjubi ta' nies qed jistennew is-sorita Madre Teresa li mill-Vatikan u għastejjes tal-Vatikan joffrulhom xi jiklu kuljum u għal min ma jkollux fejn joqgħod jolqod ukoll. Allura il-Knisja ma tistax bih il-patrimoni tal-umanità li għandha anzi titħarsu, imma hemm ukoll l-immaġni ħajja ta' Ġesù li huwa minnu fil bżonn, min għandu bżonn l-edukazzjoni, min għandu bżonn il-kura għal xogħol marit, allura l-isptarijiet, dawn huma affarijiet li jesprimu faqar, imma wkoll jesprimu l-impenn tal-Knisja biex tirrispondu għal diversi tip ta' faqar. L-istess jiġri nkunu wkoll ċari li hemm faqar ġdid fid-dinja, id-drogati huma fuq raġol tal-morda bl-AIDS. Il-Kardinal Bergoglio meta kien Arċisqof ta' Buenos Aires, ta' xhieda konkreta ta' jiġifieri tkun isqof fid-dinja tal-lum. Mhux biss isqof ta' kulħadd, imma b'mod speċjali isqof ta' min jaħseb xhieda ħajja. Inħoss li meta qed jgħid hekk qed jgħid isma' aħna rridu mmorru li hemm minn ħafna kliem sabiħ li hu tajjeb u fejn hemm bżonn inxammu l-kmien ħankomplu inwaslu il-messaġġ ta' Ġesù b'mod kompli.